Il-Gvern issa ilu sentejn sħaħ biex jilħaq ftehim mal-UHM dwar il-pagi tal-impjegati fl-Università ta' Malta u konsegwenza ta' dan kollu l-istudenti fl-Università ma jafux jekk se jpoġġu għall-eżamijiet minn hawn sittiem oħra jew le. Għallaqstant l-appellu huwa wieħed sabiex il-Gvern isib soluzzjoni illum qabel għada. Eksosna l-Partit Nazzjonalista 2 wara nofsinhar kif ix-Shadow Minister għax-xogħol Ivan Castillo insista illi għal dawn l-aħħar sentejn il-Gvern ma wettaqx dak illi kien mistenni minnu. U għafakkar kif fawissu li għadda li UHM batu numru ta' proposti lill-Gvern madankollu l-Union baqgħet tiġi ignorata u konsegwenza hekk ma kellix għażla oħra ħlief illi issejjaħ azzjoni industrijali. Il-Gvern wieħed illi se jkun qed jieħu azzjoni, però sal-lum il-ġurnata għadna status quo. Ix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Schembri insista li hija ferm inkwetanti u ta' għajb li nsabu sittiem biss il-bot mis-suppost bidu tal-eżamijiet u l-istudenti universitarji ma jafux x'se jiġri. Wasosna li l-Gvern qatt ma kellu jixħed lill-istudenti f'din l-inċertezza. Justin Schembri insista li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur jiġbed l-attenzjoni tal-Gvern dwar din is-sitwazzjoni iżda qatt ma nata widen għad-detriment tal-ħaddiema u l-istudenti fl-Università ta' Malta. Gvern li jinteressaħ verament mill-istudenti, gvern li verament jinteressaħ mill-Università ta' Malta, gvern li verament jinteressaħ allura mill-futur ta' dan il-pajjiż ma jkunx qiegħed jilab bil-futur tal-istudenti infushom. Intant ix-Shadow Minister għaż-żgħażagħ Bernice Bonello saħqet illi dan it-tkaxkir tas-saqajn ta' qabel u sħabu qed joħloq pressjoni żejda fuq l-istudenti illi wara tant ħidma u stinkar fl-istudji tagħhom issa jinsabu qed jinkwetaw fuq sitwazzjoni li m'għandhomx kontroll fuqha fuq l-għadba ta' bidu ta' eżamijiet tant importanti. Minflok qegħdin jiffukaw fuq l-eżamijiet li ħajibdew nhar it-tnejn, il-fokus tagħhom huwa jekk l-eżamijiet u x'ħajsiru jew le. Dan il-Gvern qed jilgħab bil-futur ta' pajjiżna. U fid-dawl ta' dan kollu, it-tlieta filgħodu, il-KSU se jorganizza rally fuq il-kampus fl-Università ta' Malta kif insistow illi l-istudenti mhumiex pedini taċċess u jridu jkunu jafu x'se jsir minnhom.